L-iskop ta' dan il-bord huwa li jevalwa u li jiddetermina l-għajnuna terapeutika li kollhom bżonn persuni li jispiċċaw vittmi ta' abbuż sesswali minn membri tal-kleru. Dan il-bord għandu jindirizza lil vittmi għand persuni professjonali li jistgħu jgħinuhom u jiġi segwit l-andament u l-ħtieġa tat-terapija li tkun qed tingħata. Il-kompetenza tal-bord hija fuq każi deċiżi b'mod definittiv minn tribunal ekleżjastiku, każi deċiżi b'mod definittiv minn qorti ċivili jew inkella każi konklużi mir-rispons team tal-Provinċja Ekleżjastika Maltija. L-ispiża għall proċess ta' terapija se ssir kollha mill-awtorità ekleżjali konċernata. Il-bord ta' evalwazzjoni terapeutika huwa ffurmat mill-psikologu Anthony Gatt, il-psikjatra Anthony Dimek u Julian Xwiereb li huwa social worker. It-tlieta nħattru għal perjodu ta' 3 snin bil-possibilità li jkun hemm tiġdid. Il-bord irid jippreżenta rapport annwali tal-ħidma tiegħu lill-Arċisqof ta' Malta u lill-Isqof ta' Għawdex.